Il-Park Nazzjonali Ftaqali trasforma ruħu biex jilqa' wieħed mill-akbar avvenimenti għal dan is-sajf f'pajjiżna. Il-festival tant mistenni minn ħafna u Summer Days li se jkun mifrux fuq 4 ijiem bejn il-ħamis ta' Santa Marija u l-ħadd li ġej. Fl-ewwel jum tiegħu dan se jinkludi bosta ikoni tal-mużika fosthom l-artista fama dinija Sam Smith li inkluda l-festival bħala parti mill-Gloria Blackout Tour tiegħu. Min barra hekk se jkun hawn fostna wkoll Becky Hill u Charlie Hedges, flimkien mal-artist lokali Sean Farrugia. Jum qabel il-ftuħ tal-festival żorna l-aħħar tħejjiet li qed isiru b'palk meravigliuż li se jilqa' dawn il-jiem ta' briju u divertiment. Iċ-Chairman tal-Park Nazzjonali J.C. Mikallef sostna li r-riġenerazzjoni li skattat 3 snin ilu f'Taqali issa qed joħroġ il-frott tagħha u tenna li l-Gvern u l-entitajiet konċernati qed jaħdmu flimkien b'sinerġija biex kulħadd ikun jista' jgawdi dan il-post bl-aqwa mod. Tinnatu sinjal sabiħ ħafna illi dak li kollu qegħdin nagħmlu mhux biss ikun sigur, naturalment tas-saħħa tan-nies, imma wkoll dak li jkun jiġu u jkollu garanzija li hu pjaċir, jiġifieri il-mod kif aħna qegħdin nimxu ma' l-immaniġġjar tat-traffiku, ma' l-aċċessibilità, ma' l-affarijiet sanitarji hawnhekk f'Taqali. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolos qal li dan l-avveniment qed jolqot turisti ta' kwalità, strateġija li dan il-Gvern ilu jaħdem fuqha għal numru ta' snin. Naraw li t-turist li jiġi qed isegwi l-kwalità u fl-istess waqt nattiraw turist ta' kwalità ogħla mis-snin li għaddew. M'hemmx dubju li dan qed jirnexxilna niksbuh kif l-istrateġija tagħna għal dawn l-10 snin qiegħda twassalna sabiex nibdlu l-profile tat-turist fil-waqt li jkollna diversi niċex ta' turiżmu li kapaċi jżommulna t-turiżmu b'mod sostenibbli matul is-sena kollha.